Wara l-attività erba' pjazzezz li se tagħti bidu għal Valletta 2018 il-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura se jsir after party fi Pjazza San George. L-after party se jkun jismu Tempo dan hekk kif se jnaqdu flimkien id-DJ Tenixia u l-Orkestra Filarmonika ta' Malta. Il-mużika li ser tindaq live se tvarja minn dik ta' snin 70, ta' snin 80 u 90 u anke mużika tal-lum il-ġurnata bid-differenza li saru arranġamenti mużikali biex il-mużika tindaq mill-Orkestra Filarmonika ta' Malta flimkien ma' DJ Tenixia Joven. Dawn id-dettalji nataw waqt konferenza tal-aħbarijiet miċ-ċermen tal-Valletta 2018 Jason Mikallef mid-DJ Tenixia u Missur Mast tal-Orkestra Nazzjonali Sigmund Mifsud. Dan l-ispettaklu li se jsir fl-20 ta' Jannar minn 11 ta' filgħaxija l qudiem ġie deskritt mill-organizzaturi bħala serata li ma titwemmilx. L-arranġamenti mużikali minn barra d-DJ u l-Orkestra Filarmonika ta' Malta saru anke bil-kollaborazzjoni ta' Aurelio Belli. Ingħad li biex jittella dan l-ispettaklu mużikali ix-xogħol ma kienx wieħed faċli ma rnexxilhom jaħdmu fuq 17 il-track ta' mużika ta' stil differenti fosthom Faithless, Daft Punk, mużika trans u anke techno.